Il-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali ippubblika set ta' regolamenti ġodda rigward l-akkwist ta' artijiet agrikoli. Jimxu id fit mal-iskema nistabilixxu miżuri għal ħarsien tar-raba, dawn ir-regolamenti se jipproteġu l-ikel agrikolu, il-biodiversità u l-kultura Maltija, filwaqt li jagħmlu s-settur tal-agrikoltura iżjed sostenibbli u vijabbli. Bl-implementazzjoni ta' dawn ir-regolamenti li jitlu fis-seħħ fi żmien xarejn, l-artijiet agrikoli se jibdew ikunu rreġistrati taħt isem il-bidwi, filwaqt li għal tibdil fuq l-art iridu jiġu sottomessi għand l-awtoritajiet u jindikaw li l-art kellha attività agrikola għal sena jew iżjed. Se tkun obbligatorja wkoll li l-art agrikola tiġi kultivata tal-inqas darba fis-sena. Is-Segretarju Permanenti fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Ronald Mizzi elenka li dawn ir-regolamenti huma mibnija fuq 4 pilastri differenti: is-sostenibilità, ir-reżiljenza, l-effiċjenza u servizz aħjar. Min-naħa tiegħu d-Direttur tad-Direttorat tal-Agrikoltura Marco Demek qal li dan il-qafas leġislattiv japplika speċifikament għal artijiet barra miż-żona tal-iżvilupp, kemm dawk privati kif ukoll dawk tal-Gvern. F'każ li l-art ma tiġix reġistrata, joħroġ ordni ta' notifika fejn wara 3 xhur jekk ħadd ma jiġi jirreġistra l-art agrikola, il-Gvern ikun jista' jokkupa dik l-art sena b'sena biex ikun jista' jalloka lill-bdiewa biex ikun jistgħu jaħdmuha. Ovvjament din l-art la darba jiġi s-sit bil-titlu legali tagħha, u mbagħad l-art terġa' tmur għand is-sit la darba jiġi rreġistrata fuq direttament. Demek komplejt li dawn ir-regolamenti se jidħlu fis-seħħ uffiċjalment fid-29 ta' Settembru li ġej, meta minn dak iż-żmien il-bdiewa għandhom massimu ta' 6 xhur biex jirreġistraw l-art tagħhom. Sa dan it-tant il-Ministru responsabbli mill-Agrikoltura Anton Refalo qal li l-implementazzjoni ta' dan il-qafas leġislattiv huwa konformi mal-Viżjoni Malta 2050. L-art agrikola hija risors importanti ħafna pajjiżna. U pajjiż mingħajr art agrikola huwa vulnerabbli kemm soċjalment, ekonomikament, kif ukoll mill-aspett ambjentali. Dawn ir-regolamenti se nerġgħu nsaħħu u nagħtu protezzjoni lill-art agrikola fis-sens li l-bidwi qegħdin naraw li jkollu aktar art x'jaħdem.